Liverpool Football Club xejn Inter wieħed. U qabel ma nibda nitkellem fuq din il-logħba nixtieq niskuża ruħi għal fatt li nhar il-ġimgħa ma stajtx nidħol wara l-logħba kontra s-Salernitana iżda kien hemm xi problemi bid-data u bl-affarijiet tal-streaming li ma permettewlix li nidħol nagħmel l-intervent tiegħi wara din il-logħba. Biss nitkellmu fuq il-logħom. Il-logħom ninsab sorpriż għaliex żgur ma kontx qiegħed nistenna li ħammur ġo Anfield u mhux talli ħanamlu wirja tajba talli saħansitra irnexxilna nirbħu kontra il-qawwa tal-Liverpool, il-qawwa tal-Copend, jiġifieri alright se tgħiduli imma l-Inter inqalgħu is-supporters tat-timijiet l-oħra. Veru nqlajna ma suċċess bħal tal-lum li jimlini b'fiduċja għal kumplament tal-istaġun. Fiduċja illi fil-ġlieda li għanna għal-rebħ tal-kampjonat kontra dawk b'mod partikolari u kontra il-Juventus għax il-Napli minix qed nikkalkulhom għal diversi raġunijiet bir-rispett kollu li supporters ta' Napoli jevol diri imma jien qatt m'emmint fihom. Illum tajna messaġġ illi aħna konna kapaċi nħabtuha mal-kbar tal-Ewropa fis-Serje A jekk irridu kapaċi mhux biex nagħtu sfida imma anki inżommu dak l-iskudetto illi bħalissa għandna fuq il-flokkijiet tagħna. Iva, il-Liverpool ukoll kienu sfortunati illi laqtu il-las tal-3 darbiet, jiġifieri, u min issa nawguralhom illi jkollhom Champions League eċċellenti. Fil-fatina wkoll fil-bidu tal-istaġun kont poġġejt il-Liverpool bħala wieħed mit-timijiet favoriti flimkien ma' Bayern Munich illi jirbħu din it-tazza llejla. Imma ippermettuli nesprimi is-sodisfazzjon tiegħi għal wirja illi l-plejers tiegħi urew. Jiġifieri kienet wirja tajba, m'hemmx plejer li l-abħazin ta' dak l-iskars ta' Gagliardini illi lara rajna ħila b'Anfield naħseb li rajna dak kollu l-futbol kapaċi joffri. U Sanchez illi efim nistennejt nara xi ħaġa ħjar minnu għalkemm ikolli nistqar li it-tkeċċija ħanajdu hekk kienet fis-sens il-karti safra naħseb li kellha tingħata għalkemm xorta ngħid li hemm element ta' dubju jekk kellix tingħata t-tieni waħda għax il-kuntatt kien qiegħed hemm iżda l-ewwel ma miss iċ-ċilen kien il-ballun voldiri ħanajdu li kienet 50-50 decision li se tmur kull naħa. Biss qabel ma nibda nwieġeb ukoll xi ftit kummenti milli qiegħed nara tagħkom, komplu kummentaw. Ġifieri, ippermettuli nsemmi lil Lautaro Martinez illi issa stembaħ wara ġiex videos fejn letteralment bdejt ngħidlu minn hemm you're underperforming nhar il-ġimgħa għamel tripletta mas-Salernitana u llum tagħna kapolavur illi huwa denju ta' opera d'arti ta' Boccaccio, opera d'arti ta' Caravaggio u opera d'arti ta' Leonardo da Vinci x'gowl għamel it-tora llum ħbib tiegħi. U il-fatt illi dan il-gowl irnexxielu anki jagħmlu fi ground bħalma huwa Anfield għandu jimla lill-plejer Arġentin biżjed prestiġju. Jiġifieri hija ħasra li forsi nuqqas ta' esperjenza f'logħbiet bħal dawn swewna l-eliminazzjoni imma issa nerġa' ntenni all out fuq il-kampjonat
min ilu jsegwi dal-videos u min anki jisma' nitkellem barra minn dal-videos jaf kemm irridu bis-saħħa lik dis-sena ħalli anki nilħu dit-tieni stilla u ċertament il-wirjiet bħal tal-lejla minkejja l-eliminazzjoni jimlewni b'fiduċja illi l-Inter nistgħu iva nirbħu l-kampjonat għalkemm għatna issa ejja nżommu frasna li għandna 11 il-finali qudiemna plus issem il-Koppa Italja. Ħanejdu hekk li Koppa Italja l-semifinali rridu nilagħbuha kontra dawk ovvjament irrida wkoll. Jiġifieri qabel ma nitkomplu nitkellmu ħalli nibda nara naqgħu messaġġi Joseph Brinkat. Bravi ragazzi, orgogliosi di voi, issa kollox fuq il-kampjonat huwa diskors li ma naqafx nenfasizza. U Joseph qed jgħid li qed tara kif kapaċi nirbħu big match. Iva, alright, għamilniha fiċ-Champions League imma issa ejja ħalli il-big matches nirbħuhom fil-kampjonat fadal waħda fit-2 April kontra l-Juventus u mbagħad fadal iżjed big matches kważi tista' tgħid il-11 il-logħba li għad ġew s'issa huma kollha big matches irrispettivament hekk aħniex qed nilagħbu ma' timijiet fin-naħa ta' fuq u fin-naħa t'isfel tal-klassifika. Jiġifieri 11 il-finali għandna full stop without ifs, whens and buts. Salvatore Muscat, Sanchez Vromo, Vidal Capolavor, Vidal l-irnexxilu jagħmel salvataġġ fl-aħħar ta' logħba illi salvalna din ir-rebħa prestiġjuża u nistgħu ngħidu kienet logħba tajba Vidal li qiegħda id-dmirijiet tiegħu fin-nuqqas ta' Spidi Pizza Barella li kien sospiż. Kert Fenek, opinjoni tiegħek fuq Dumfries. Ħanejdu hekk. Dumfries huwa plejer li jaqdina. Issa qed nitkellem fuq ġenerali. Illum li kelli inteh marka naħseb ikoll inteh 6.5 massimu, imma nemmen li il-Black Mamba huwa plejer illi jaqdina. Benji Flynn, l-Inter bis kapaċi jirbħu Fenfield u xorta jitilfu. It-telfa imma ġiet fuq il-lenti ta' żewġ lobiet Benji. Jiġifieri mhux ovvjament fuq il-logħba per se illi nixtieq niddiskuti fuq il-logħba ta' San Siro diġà tkellimna f'videos preċedenti. Darmian ħafna ħjar, opinjoni overall, opinjoni tiegħi. Ejja ngħidu li t-tnejn huma l-istess, Kert, sew Darmian u sew Dumfries. Jien ikolli nażel b'mod parzjalissimu lil Dumfries però fil-fatt però Salvatore Muscat għalina Dumfries kien slowis illum dejjem beda idur lura u fil-fatt fuq ir-rebħa ta' Anfield illi għamilna l-lum nixtieq ukoll nenfasizza li morna ħjar minn ħaddieħor għax ħaddieħor dan fil-bidu tal-istaġun mar iva ġo Anfield iva għamel logħba kbira imma ħareġ minn ġo dak il-ground bidejh vojta. U din ukoll forsi tkompli tini jiżjed fiduċja għal komplement tal-kampjonat hija ħasra li dawk l-10 minuti fid-derbi swewna Ares. Mela, nerġa' mur lura għad-diskors tal-aħħar biex anki nibda nagħlaq ukoll il-video tal-lum, il-kampjonat, issa qudiemna 11 il-finali, nibdew mill-logħba tal-ħadd filgħaxija ġewwa l-Olimpico ta' Turin, fejn ħanilabu kontra Torino Ibsin li qed jilagħbu tajjeb ħafna. U minnaw jibdew l-eżamijiet sa 22 ta' Mejju fejn nisperaw illi nerġaw naraw festa oħra u nerġaw naraw skudetto ieħor li iwassalna għall-art imweda li hija t-tieni stilla. U mill-bqija wkoll grazzi ragazzi tal-wirja illi tajtuna illum. Nerġa' ntenni morna ħjar minn ħadd ieħor illi mar ġo Anfield u spiċċa bidejh vojta. Qed nara żed kummenti iva Salvatore Muscat ma ninsewx li Brozovic illum illi wkoll kellu joħroġ inkwitani ftit illum Brozo
il-mod kif ħareġ, nisperaw li mandu xej u nisperaw li nara l-ħadd ikun lura fl-azzjoni. Grazzi Salvatore tal-li fakkartni wkoll. Ok, naħseb li għalissa dak kollox l-appuntamenti għaj ma'kom huwa nhar il-ħamis fejn fid-9 jkollna programm ieħor mis-sensiela l-intervista li matulu ħana nibdew nitkellmu fuq il-kampjonat tal-Formula 1 li ser jibda nhar l-20 ta' Marzu fil-Bahrejn, ser jkollna diversi partitarji bejn illum u l-ġimgħa d-dieħla li magħhom ħankunu qegħdin nitkellmu fuq l-istaġun tal-Formula 1. Dan il-video ma kien ħadħu minn issa dal-waqt se jkun fuq YouTube għal daqstant tistgħu ukoll tarawh minn hemmhekk. Komplu kidbu fuq il-paġna ta' YouTube li għandna tal-Kamra Sportiva ukoll sakemm nerġgħu niltaqgħu l-lejl it-tajjeb, Forza Inter u niltaqgħu il-ħamis għall programm l-intervista.